Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment kien fost is-suġġetti li ddiskuta l-Prim Ministru Joseph Muscat meta l-ħadd filgħodu kien intervistat fuq One Radio. Mistoqsim il-ġurnalist Dylan Farrell għaliex il-Gvern mar lura fuq il-mejda tad-diskussjoni meta l-liġi għaddiet mill-Parlament, il-Prim Ministru wieġeb hekk. Li nemmen li dan huwa l-istil ta' gvern li n-nies iridu. Li kun gvern li jisma' min-nies li gvern mbagħad li jiddeċiedi. Il-Gvern jemmen bisħieħ li l-programm se jkun suċċess u se jattira talent kbir lejn Malta. Dan filwaqt li l-Gvern għandu fiduċja kbira fit-talent tal-Maltin stess. Kien hawnhekk illi semma l-ħatra ta' Malti bħala CEO tal-Air Malta. Il-Prim Ministru esprima x-xewqa għal kunsens dwar il-programm ta' ċittadinanza. Ninsabu fl-ahhar fazi issa, nemmen li nistgħu naslu anka għal ftehim, għal kunsens, jekk ikun hemm rieda tajba, fl-aħħar mill-aħħar issa ż-żewġ partijiet iridu jerfgħu responsabbiltajiet tagħhom. ċertu atteġġjament tqarri l-Prim Ministru huwa ta' min jistmerru. Hawnhekk irrefera għal każijiet meta membri fl-Oppożizzjoni kritikaw lil Malta fuq stazzjonijiet barranin. Żied jgħid li l-atteġġjament tiegħu meta kien kap tal-Oppożizzjoni kien differenti. Nikkritika il-Gvern Malti dejjem żammejt f'moħħi illi barrani ma jarax il-Gvern Malti u l-Oppożizzjoni Maltija, jara lil Malta. U jekk ħammur bħala Malti nikkritika lil Malta fuq il-medja internazzjonali, Malta ħataqa' fin-nofs. Il-Prim Ministru ddiskuta l-importanza li wieħed dejjem iħares il-quddiem. Fid-dawl li kull ma jmur l-ekonomija Ċiniża dejjem qed tikber u se tissupera dik Amerikana, Malta hija pjuniera fl-Ewropa hekk kif kienet waħda mill-ewwel pajjiżi li laħqet ftehim maċ-Ċina fil-qasam tal-enerġija.